Tnejn li fil-passat tkellmu dwar responsabilità politika u insistew li din għandha tintrefa huma l-Ministru Ostingat u l-Viċi Prim Ministru Tonio Burċ. Fil-5 ta' Lulju tas-sena 1994 il-Ministru Ostingat kien ġie kwotat jgħid fuq il-ġurnal In-Nazzjon illi mhux ħaġa faċli li tirrikonoxxi l-iżbalji tiegħek jew ta' sħabek, iżda politiku serju u partit ta' prinċipju jafu li fil-ħajja politika l-iżbalji trid tirrikonoxxihom u terfa' r-responsabilità tagħhom. Deċiżjoni qiebsa iżda inevitabbli, deċiżjoni ta' prinċipju li ma tippermettix tidwir ma' kantunieri imsejsa fuq ir-realizzazzjoni li l-standards li nfasslu l-ewwel u qabel kollox irridu napplikawhom għalina nfusna, għal Ostingat. Iżda llum 17-il sena wara li qal dan id-diskors, l-istess Ostingat qed jinsisti li m'għandux jirriżenja minkejja jaf li l-maġġoranza tal-Maltin u l-maġġoranza fil-Parlament taħseb illi dan għandu jirriżenja. In-nies fi stħarriġ indipendenti u l-parlamentari fil-Parlament qed jisqu li r-riforma fit-trasport pubbliku kienet falliment. Konferma ta' dan hija li fl-aħħar 4 xhur il-Gvern biddel is-sistema ta' trasport pubbliku 5 darbiet. F'dan il-perjodu l-Ministru Ostingat dejjem insista li r-riforma hija waħda tajba, tant li fl-aħħar sigħat huwa ddeskriva din ir-riforma bħala rivoluzzjoni. Il-Viċi Prim Ministru li ftit tal-jiem ilu vvota biex isalva lil Ministru Ostingat fit-30 ta' Ġunju tas-sena l-oħra kien tkellem għal kollox differenti. Jew inkella illi sostni politika riputatament li wara tkun falliment sħiħ wara dak li jkun jekk jisma' jinsa nerfa' responsabilità nifsi.